It-tabib Josie Muscat tressaq il-qorti b'akkużi marbutin ma' proċedura ta' IVF li allegatament saret fuq it-tfajla ta' Erin Tanti, Marisa Gallo, f'Novembru tal-2024. Tanti qed ikun akkużat ukoll li wettaq fertilizzazzjoni meta kien priġunier u mingħajr permess. Josie Muscat jinsab akkużat li assista l dan il-proċess, li joffra post biex isir dan il-proċess u li naqas milli jżomm reġistru ta' kull prokreazzjoni assistita li wettaq. It-tliet akkużati ma mmettewx ħtija. Erin Tanti bħalissa jaffaċċja sentenza ta' 20 sena priġunerija marbuta mal-mewt ta' Liza Marija Zara. Fil-2019 Tanti li kien għalliem ammetta li kien qatel lil Zara. F'Mejju li għadda kemm Tanti u anke Gallo kienu arrestati fuq suspetti li l-inseminazzjoni artifiċjali kisret la dwar il-protezzjoni tal-embrijun. L-investigazzjonijiet preliminari kienu indikaw li l-uffiċjal mediku li kien involut ħareġ l-isperma ta' Tanti b'mod illegali mill-ħabs u wassala sal-klinika. Tanti kien qal f'protest ġudizzjarju li dritt tiegħu ta' familja ġie miksur fil-waqt li qalu kolli huwa kellu l-permess biex imexxi bil-proċeduri. L-Ispettur Lajdin Zammit tella jixed u spjega kif fil-5 ta' Mejju l-awtoritajiet tal-ħabs informaw li jista' jkun hemm abbuż mediku minn Erin Tanti. Qal li l-awtoritajiet għaddew numru ta' telefonati li saru mill-ħabs li matulhom issemmiet il-proċedura ta' inseminazzjoni. L-Ispettur spjega li biex setet issir il-proċedura kellhom jiġu awtorizzati u li Tanti fil-fatt kellu l-approvazzjoni. Waqt il-kontraeżami mill-avukat difensur fisem Josie Muscat, l-Ispettur qal li Muscat jissemma waqt it-telefonati tal-2024 li saru mill-ħabs. L-Ispettur konferma li dan huwa wkoll l-ewwel każ ta' natura kriminali. Il-kawża ġiet differita nhar id-9 ta' Ottubru.